Żewġ anzjani nisa li ġewwa qattaw il-kumplament ta' ħajjithom fir-residenza tal-anzjani ta' San Vincenz spiċċaw vittmi ta' stupru jew abbuż sesswali. Il-każ baqa' mistur u nkixef biss permezz ta' tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Anthony Zammit. Iż-żewġ każijiet seħħu fl-aħħar 15-il xahar. Fl-ewwel każ il-persuna tkeċċiet iżda mhux magħruf jekk din il-persuna tresqitx il-qorti. Fit-tieni każ persuna ġiet investigata mill-pulizija, tresqet il-qorti u s-sentenza mistennija tingħata dalwaqt. F'dan il-każ il-qorti għażlet li tisma' l-każ bil-bibien magħluqa ħalli bekk tipproteġi l-identità tal-vittmi. L-abbuż sesswali fuq l-anzjani huwa kkunsidrat bħala tabu għas-soċjetà. Fl-Ingilterra 5% tal-anzjani fis-soċjetà kienu abbużati sesswalment. Dan huwa ekwivalenti għal 5 miljun persuna. F'Malta din l-istatistika ma teżistix. Ħafna jemnu li l-anzjani jiddejqu jirrapportaw każi ta' abbużi sesswali u bekk fil-verità jista' jkun hemm ħafna aktar każijiet milli nisimgħu bihom.